Hemm bżonn ta' studju serju biex naraw fejn wasal pajjiżna bid-dħul tal-Unjoni Ewropea. Naraw li l-vantaġġi tal-Unjoni Ewropea qed jitqasmu bejn is-saffi kollha tan-nies u nirreżistu politika li ma tkunx adottata mill-pajjiżi kollha. Dan qalu Alfred Sant waqt li kienet jindirizza sessjoni bit-tema Malta fil-qafas tal-Unjoni Ewropea u l-Ewro bħala parti mill-attivitajiet li jfakru s-70 sena tal-General Workers Union. L-eks Prim Ministru Alfred Sant qal li wara 10 snin misħubija fl-Unjoni Ewropea rridu naraw fejn insabu u kif se nimxu l qudiem. Huwa fisser kif il-liġijiet Maltin kellhom jinbidlu biex ikunu konformi ma' dawk tal-Unjoni Ewropea. Dan wassal biex l-Istat kellu jżomm lura mill-infiq tiegħu biex tkun issalvagwardjata l-ekonomija tal-Unjoni Ewropea. Pajjiżi li m'għamlux hekk spiċċaw daħlu f'riċessjoni. Semma l-każ tal-Greċja fejn qal li għall-ewwel din kellha tfendi għal rasa, madankollu din inbidlet għal waħda fejn il-pajjiżi membri kellhom jgħinuha finanzjarjament u anke jużaw fondi speċjali għal iżjed għajnuna. Dwar l-ekonomija, Alfred Sant qal li kwart tal-ekonomija Maltija qed tibbaża fuq is-servizzi finanzjarji u l-logħob online. Il-bini, il-manifattura u l-bidja naqsu mill-kontribut li jagħtu lil pajjiż filwaqt li t-turiżmu għalkemm kiber xorta naqqas l-ammont ekonomiku li jħalli fil-pajjiż. Huwa fisser ukoll kif ċertu sitwazzjonijiet Malta bħala pajjiż ma setax timxi mal-linji gwida tal-Unjoni Ewropea minħabba l-limitazzjonijiet tagħha. Il-kellim saħaq fuq il-ħtieġa li l-Unjoni Ewropea ma tibqax tħaddem politika li tkun l-istess għal pajjiżi kollha, one size fits all, u biex Malta ssostni dal-punt kull fejn issib l-opportunità. Huwa qal li l-aktar eżempju lampanti ta' fejn qed tiġri dil-ħaġa huwa fil-qasam tal-immigrazzjoni irregolari. Fuq nota pożittiva, l-eks mexxej Laburista semma kif Malta hija waħda minn ta' quddiem li tagħti kontribut fl-Unjoni Ewropea u l-impenn Malti hu fost l-ogħla. Alfred Sant saħaq ukoll li Malta jeħtieġ li tikseb il-vantaġġi kollha disponibbli, bilan li jiġi missieret il-fatt li f'Malta nsibu saf ta' nies li sejrin tajjeb ħafna, filwaqt li saf ieħor sejjer ħażin ħafna, kemm finanzjarjament kif ukoll soċjalment.